Diġà għaddew 5 ijiem minn mindu sirna nafu illi Joseph Muscat irċieva pagamenti ta' eluf ta' euro minn kumpanija illi hija assoċjata mal-Vitals. Dawk illi qegħdin jieħdu ħsieb u nagħtuhom il-miljuni biex jieħdu ħsieb l-isptarijiet tagħna. Dawn il-pagamenti huma suspettabbli biżżejjed skont il-fatti illi ħarġet is-Sunday Times tal-ħadd li għadda illi jimmeritaw investigazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija. Li kieku tkun int illi twettaq reat, anke reat żgħir, jibatu għalik wara siegħa. Għadna ma nafux jekk Joseph Muscat issejjaħx biex jiġi investigat. Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu obbligu li bħalma jagħmel meta jiddefendi politiċi jew persuni oħrajn fuq informazzjoni li ma tkunx korretta, għandu obbligu li jinforma lilek illi huwa beda jinvestiga. Jekk ma investigax, allura jfisser li għaddew 5 ijiem li fihom is-suspettat jista' jagħmel minn kollox biex jibni id-dokumentazzjoni biex jiddefendi ruħu. Jekk qiegħed jinvestiga, allura għandu obbligu l-Kummissarju illi jinformana. Ma jistax ikun illi il-politiku jibqa' jaħrab il-ġustizzja. Mhux biżżejjed illi ngħidu illi ex-Prim Ministru għandu obbligi illi jrid iwieġeb. Imma jrid ikun imbagħad il-Kummissarju, jrid ikun l-istituzzjonijiet illi tassew jaħdmu u li ħadd lanqas il-Prim Ministru ma jżommhom lura milli jaħdmu. U allura din hija sejħa fuq il-Kummissarju tal-Pulizija biex jinforma lill-pubbliku Malti x'qiegħed jagħmel u x'mhux qiegħed jagħmel għaliex huwa obbligu tiegħu li bħala istituzzjoni importanti fil-pajjiż li timmerita rispett ikun qiegħed hemmhekk biex il-poplu Malti jserraħ rasu li mhijiex biss il-ħuta żgħira illi tinqabad imma anke l-ħuta kbira. Anke l-politiku li għandu obbligu kbir illi jagħmel dak li huwa sewwa biex isem pajjiżna jerġa' jieħu dak ir-rispett illi dejjem kellu.